Ix-xahar ta' Awwissu ta' din is-sena kien wieħed suċċess għall-Iskwadra Tar-Reati Maġġuri u s-Sigurtà tal-Pulizija, hekk kif ġew solvuti numru ta' każijiet li l-investigazzjonijiet tagħhom bdew fl-istess xahar u anki oħrajn li bdew fix-xhur ta' qabel. Fis-stqarrija l-Pulizija elenkat dawn il-każijiet, ewlenin fosthom żewġ omiċidji u attentat ta' omiċidju. Ix-xahar li għadda tresqu l-qorti 3 persuni brabta ma' żewġ omiċidji, wieħed li seħħ fis-sebgħa ta' Awwissu f'Ħalaxa u ieħor fit-tmintax ta' Awwissu f'Taslima. Persuna oħra għaddejja proċeduri fil-qorti brabta ma' attentat omiċidju fit-tlettax ta' Awwissu f'Taqali. F'Awwissu l-istess skwadra tal-Pulizija solvit numru ta' każijiet brabta ma' SERQ minn residenzi u ħwienet. Fost oħrajn ġew solvuti żewġ każijiet ta' SERQ minn ħwienet tal-mobiles f'San Ġiljan u f'Birkirkara. Ġew solvuti wkoll każ ta' hold-up fiż-Żejtun li seħħ f'Novembru li għadda, serqa ta' mutur f'Għawdex f'Ġunju li għadda u serqa ta' mutur tal-Ħart xahar wara. Il-Pulizija mill-Iskwadra Tar-Reati Maġġuri solvit ukoll serqa ta' eluf ta' euro minn residenza privata f'San Pawl il-Baħar, żewġ serqiet mill-istess persuna f'Wittilajn u f'Ħaltarxin u hold-up fil-Marsa. Ġew solvuti wkoll żewġ każijiet ta' attentat ta' serq f'Ħalaxa fis-16 ta' Awwissu. Intant għadhom għaddejjin l-investigazzjonijiet dwar allegat serq ta' sigaretti minn maħżen fil-Belt fil-bidu ta' Lulju. 4 persuni qed jgħinu lill-Pulizija wara operazzjoni fit-13 ta' Awwissu fis-Swieqi fejn issab ammont kbir mis-sigaretti misruqa. Fis-stqarrija l-Assistent Kummissarju Sandro Gatt li jmexxi l-iskwadra li solviet dawn ir-reati ġie kwotat jgħid li s-suċċess ta' dawn l-investigazzjonijiet huwa frott ta' sigħat twal ta' ħidma bla waqfien mill-Pulizija tal-Iskwadra Tar-Reati Maġġuri.